Iż-żgħażagħ. Il-Papa fl-intervent tiegħu hawn Malta ma jinsix liż-żgħażagħ u jawguralhom li jinnamraw mal-persuna ta' Ġesu. Alla tal-ħnina li jgħidu jemmen fikom, joħlom magħkom, iħobb il-ħajja tagħkom u qatt mhu se jqarraq bikom. Che crede in voi, sogna con voi, ama le vostre vite e non vi deluderà mai. Hekk jgħidilhom il-Papa liż-żgħażagħ. U għalhekk u jistedinhom biex jidħlu f'dialogu ma' Ġesu. Għall-Papa żgħażagħ huma l-ġejjieni u jistgħu jsibu biss il-ferħ f'Ġesu. Ġesu huwa l-ferħ li jkollu min jingħata fl-imħabba. U x'ngħidu, din hija l-għotja li tagħmilna verament ħielsa. Ma questa gioia ha un nome, Gesù.